Dal-ħodu se nirrakkontalkom l-istorja ta' Kebrat, tfajla ta' 24 sena b'xara innuklat is-swed jagħti fl-aħmar. Il-ħamis fil-ħodu billi ħasbuha mejta, ħallewha fuq il-mol tal-port tal-Lampedusa fejn il-Katavri. Miksija qisha rigal bil-fojl ileqq li minnu kienu jidru biss barra idea miksijin biż-żejt. Kella żaqqa tant minn fuqha bl-ilma u bid-diesel li barra li mejta ħasbuha li kienet tqila. Imbagħad f'daqqa waħda kebrat fetħet għajnejha u wara li ħadwa bil-helikopter sabet ruħha fis-sbtar ta' Palermo. Kollha mrieda bl-ħen irqiq wara maskra tal-ossiġnu irrakkuntat li l-infermiera l-avventura tagħha. Kebrat ħarbet mill-Eritrea ma' grupp ta' ħbieb. Ħarbet minn dittatur qattil li jibgħat lil dawk li ma jaqblux miegħu fil-minjieri bħala skjavi u biddel il-pajjiż f'ħabs fejn il-gwardji tal-fruntieri huma awtorizzati jisparaw fuq min jipprova jaħrab. Madankollu kebrat irnexxiela qasmet id-deżert tas-Sudan l-ewwel bil-mixi u mbagħad fuq trak. U wara xahrejn irnexxiela tasal fil-port ta' Misurata fil-Libja. Ħarset lejn il-baħar u lejn il-biċċa dajsa li kienet se ssalpa. Bla ma biss kienet taf fejn se toħodha. L-importanti kien li titlaq minn hemm. Kull ma kienet fadlet f'ħajjita, tagħhom lil sit id-dajsa Tuneżin li jsejħulu The Doctor. U qabel telqet, libset il-libsa tal-festa. Matul il-vjaġġ ma kielet xejn, xorbot l-ilma tal-baħar għax kienet ix-xemx u kellha wisqaċ. Kultant talbet lill-Alla mal-maħrubin l-oħra fir-reliġjonijiet kollha possibbli. Fit-tlieta ta' filgħodu il-baħar kien imqalleb u kemm fil-bot deret l-art. Kebrat bdiet titħaq. Il-brothers kif il-maħrubin Eritrej jisejħu lil xulxin bdew ixejru l-flokkijiet b'sinjal ta' ferħ. Imma nofs mil il-bot mix-xatt, il-mutur waqaf. Kebrat ma beżatx, rat id-dwal tal-gżira u tad-dajjes l-oħra. Dajsa tas-sajd ġiet qribhom u mbagħad telqet l-hemm. It-tfajla wersqet, iżduma ma semawx jew ma jridux jisimgħu. Kebrat ma tafx li il-Frontex, l-Organizmu Ewropew ta' Petrol li jiswa 87 miljun euro fis-sena huwa daqstant sofistikat li lanqas jara dajsa nofs mil il-bot mix-xatt. U kien dak il-ħin li xi ħadd biex jiġbed l-attenzjoni qabbad kutra. Ippruvaw jitfu n-nirien b'kutri oħra u bl-ilma baħar iżda kien kollu għalxejn. Waqgħet fuqhom il-biża. Kollha bdew iwersqu jintrassu ma' xulxin, marru fin-naħa l-oħra tad-dajsa li beda jitħlilha l-ilma. Meta rat ħabib tagħha li spiċċa torċa umana, kebrat sabet il-kuraġġ biex tintefa' fl-ilma kiesaħ. Rat nisa jippruvaw iżommu lill-uliedhom fil-wiċċ, ratom jerqu fid-dlamijiet. Kienu jidru qishom qegħdin isellmu sakemm idejhom kienu neżlin l-isfel. Imbagħad ma rat xejn aktar. Bit-toma tad-diesel u tal-melħ f'ħalqa setgħet tisma' biss lajjat bħal tal-gawwi imma kienu persuni. Qamet għal sigħat imbagħad intilfet minn sensija. Issa qed hawn fl-isptar ta' Palermo b'feriti gravi fil-pulmuni. Mill-libsa tal-festa baqa' biss il-biċċa ta' fuq li fuqha kienet kitbet in-numri tat-telefon ta' qrabata. Imma l-infermiera li semet l-istorja tagħha ma tiflaħx tara lill-kebra tarwina. Tmur fil-locker tagħha, toħroġ flok abjad, tqattaw u tqedu fuqha. Ħudu int, jien m'għandix bżonnu. Il-lejla semmur f'sotti nistaqsi kif jista' pajjiżi jikkunsidra ġusta liġi li tqis lill-kebrat bħala kriminali, ħatja tar-reat ta' immigrazzjoni klandestina. Adattata minn kitba tal-ġurnalist Massimo Gramellini li qara fil-programm Ketem Pokefa tal-ħadd 6 ta' Settembru 2013 fuq Rai 3.